usted lupo mahal seguro din il-ġrajja ta' ferħu kol. Ħallilin introduċi din il-ħemġa dan il-kwiet Gabriellu li sentijaj jil-anġelu ta' smawmi. Illumina sena ħodkom kem xejlura fi żmien ġewwa l-Ards tal-Palestina raħabot minn kull imkien. Żmien il-ħadman umana ċesarin imperatur żmien ta' nar u tbatija inċajba kinder il-futur. Hawnhekk bini kbir Alla bejn id-dinja li bad biex inxandaj b'xara tajba neldet bajla l-bot minn kulħadd. Din Marija kien jisima kienet ħarsa wieħed dret. Giuseppe kien jismu Miraħat ta' Nazaret. Propju minn din il-familja illi twilet il-Betlehem biex jisara Nedmi kollha għaxuta sew hawn wasal farraħ kejken għall-Marija jinfittix u hemm sitta ġo kamrita miġbura fit-talb u fiski. Malik Virginie Maria imbirkint fost il-nedmin bil-grazzja jint mimlija biħsieb il-oli dejjem kien għalek la tibżax Maria anza la grazzja sibt ara jint se jkollok imen u Ġesu dan isemmi. Għalhekk insejħun dan li l-oli sejħulu u jaċimu lejala jiġrota dan il-missiju.
Spiritu Santo يجي فوقك والقوة تعالى يعطي عليك داك اللي سير يطويلك سير يكون تساوى قديس قربتك إليزابيتا هي تقيلة وكول تنساب ببن جوفا في شريطة عليها باب وواسط شهر ديني ذيك اللي كانوا يعيدوا ما يستاش كل أطفال يزدى شيء من ملالة لدنيا من ما يستاش عون القضية تعالمولي سكون كلتك يكون داك اللي جاي imbagħad telqet bil-għaġla lejn l-Olja Marija lejn il-belt ta' Ġuda u f'dar Zakkarija. U selmet kif daħlet lill-Elizabetta talbita biex tgħinha lilha taċċetta. Iżda kif semet din it-tislima it-tarbija f'Ġufa qabżet bil-qima. U bl-Ispiritu Santu mtliet Elizabetta u bl-ħenoli qaltilha Imbirkinti fost il-nisa u l-frott ta' ġufek li ġej u mnejn ġidan għalija tiġi għandi jom il-mulej ma li jinti sellimtli u f'idnej għal-eħnek smajt it-tarbija f'ġufi qabżet u b'feħti id-dililek raj. Għax ħwejjeġ kbara mill-mija jissetani u qaddis u ismu il-ħnina tiegħu minn nisel għal nisel ma' dawk li jibżaw minnu. Wera l-qawwa ta' driegħu xerret li mkabbrin bil-ħsibijiet ta' moħħhom. Nisel is-setana mit-tron u għola ċkejtnin. Xebba li mġewħin bil-ġid u l-onja bagħathom il-barra b'xejn. ħaħsib Iżrael il-qaddej tiegħu, ftakar fil-ħnina tiegħu għal mawjet lil missirietna b'risq Abram u nislu għal dejjem.
Issa kif sar jaf Giuseppe li tqila hi Marija dan tħawat ferm u bil-bosta. Ma femx ta' min il-ħtija. Kien ġust u qalbu tajba u għalek id-dispjaċi iżda ma xtax għalli xandara ma tal-post l-erba tirin għalek huwa waħal frasu li lajbat fil-kwit għalkim kontra xewqa tiju ekku xta ekku rit iżda kif kienu rijet għanġlu dal-lilu bil-ħom biex jifemu x'kienet jiġri u l-Marija marġu jizom. لا تنساش وعيب جوزيبي للماري عندك الزوم عاش لسبيرتو نزل فوقه وبهيلتو يستسيرهم داك اللي منا سيتولد بين الأول يستاهل يكون ويشندل بشارة طيبة هيك نطلع وهيك يكون Kif jisam Giuseppe fejn xit minnu il-lejl u l-Marija martu aċċetta għax minna kien ġej fedej. Isimawni, ordni tal-imperatur! Il-kbir Cesare Augusto ta' Ruma l-imperatur ħareġ ordni lill-poplu kollu biex fraħal twelidu jmur. Hemm kulħadd irid jinkiteb din tal-ħakma ċensiment u min din l-ordni jinjora ibatti dan serjament. Issa peressni Giuseppe min nisel ta' David kien f'Bethlehem rrid imur jinkiteb jobdi l-ordni bla dewmien. Ordni tal-imperatur! Ordni tal-imperatur! Il-kbir Cesare Augusto ta' Ruma l-imperatur ħareġ ordni lill-poplu kollu biex fraħal twelidu jmur. Hemm kulħadd irid jinkiteb f'din tal-ħakma ċensiment u min din l-ordni jinjora ibati dan serjament. Maruma mojtu Marija li issa kien daħli l-azmin li tagħti
kienet twila u ta' dbatija it-triq li waslitom sound. Iżda bit-tama kbira falla album qatt ma qataw dawn. Ma waslu ħafna għajjenin mifluġin, kienu ma pruvaw ifittxu, iżda kien mimli kull imkien. Betlem, Marta Ġuda, Betlem, Marta Ġuda. Inti li żar fost bliet minnek Ġesu rid titwiled. Mingħajr storbju fil-kwien, mod mill-kaos, mod mill-ibliet. Betlem, Marta Ġuda, Betlem, Marta Ġuda. Hekk qal Mikeja il-profeta, sa mill-qed temnet, sewwa kien korrett. Nagħnu żmien ta' fel, Għax dan il-klim se jsir, dan il-klim se jsir. Betlem, Marta Ġuda, Betlem, Marta Ġuda. Għalhekk hawn Giuseppi beda jfittex post għal min kien ġej. Fejn setet Martu Marija, twellet iben il-mulek. Betlem, Marta Ġuda, Betlem, Marta Ġuda. il-lejl beda risaġ milu u l-jum wasal biex jintemm. Giuseppi u Martu Marija kienu għadhom bla bosta l-kien. Bibli huma jħabtu biex kamra jisibu mar. Issa kien ġida daram sewa u anki waċfar. Fl-aħħar iltaqgħu ma' bidwi u staqsew jekk għandhomx post. Għax kejken dana frilhom, tgħix kemm ferħu ħadu gost. Kien għax kejken imma kien li, kien il-posti għall-għarit, kien
din il-ġurnata dak li kien hemm miktub lek kien inħossni tant grata Sinjur tiegħi wis maħbub dan l-isbaħ jum għalija għax sirthom il-mulej u għandu jifti d-dinja lek jgħidulu il-feddej dak li ħabbru il-profeti sa mill-ewwel żmieni qed isseħħ hawnhekk qudiemkom l-akbar waħda mill-ġrajiet. Jiena naf li dit-tarbija li ftit dinja dak kif ġiet għatrit tgħaddi mitbatija fil-pjan tal-għadan ekrim dan l-isbaħ jum għalija sirthom il-mulej u għandu jifti d-dinja lek jgħidulu il-feddej dak li ħabbru il-profeti sa mill-ewwel żmieni qed isseħħ hawnhekk qudiemkom l-akbar waħda mill-ġrajiet. Fuġi biex jifti lid-dinja minn kull ħażen minn kull dnub u jagħtina tama ġdida u b'kuraġġ jimla qlub dan l-isbaħ jum għalija għax sirthom il-mulej u għandu jifdi d-dinja lek jgħidulu il-feddej dak li ħabbru il-profeti sa mill-ewwel żmieni qed isseħħ hawnhekk qudiemkom l-akbar waħda mill-ġrajiet dak li ħabbru il-profeti sa mill-ewwel żmienijiet qed isseħħ hawnhekk qudiemkom l-akbar waħda mill-ġrajiet l-akbar waħda mill-ġrajiet l-weda talla seħħet bisħieħ. Dawk li nħawi ftit l-lejl dawl qawwi derfiskiet leru l-anġli fismawi
telqu lejn dal-lar biex ima jgħadżu l-mulej bambin twiled dak il-lejl. Gloria alla flori da sema, Deu vuċi ħelwa kantar, paċi f'dar din-nisa rida tajba, ħafmu l-morru wara. Morru wara. Meta twiled Ġesu Betlehem, l-edmaġi waslu Ġerusalem, dawn il-vant kienu ġejjin, kienu jidhru għajjenin. Fejnu is-sultan tal-lum Daw jistaqsu l-xieħu ġejna u naħna nfittxu sabiex ima l-kol natu. Ma li sema b'dan ir-roli li kien tal-lulija s-sultan tħawat mal-gbarat miegħu għax ħaseb li dan hu it-tmiem tiegħu. Baldassar huwa ismi tal-univers studjuż, fismewiet il-maħt kewba braġdija ferm grandjuż. Din żgur kewba speċjali li ma tidirx ta' spiss, sultan kbir żgur li twieled inqimuh kif imiss. Gaspar l-isem tiegħi u espert fil-maġija, biss dan rajt fis-sema tal-għaġeb ngħid għalija. Ħaġa fenomenali, mhijiex ta' sħarijiet, din żgur ħaġa speċjali, jew inkella ta' smewiet. Melchior jiena jisim, pajjiż ferm il-bord, kewba deret fis-sema, tiddi u qisha tirtol. Segwejt jiena dil-kewba u waslitni jasaw u biex ngħidlek issewwa sultan kbir twielet hawn. Dan l-akkom kifettuli jien smajt b'interess kbir u għalhekk jeħtieġ li tkomplu ħanaraw x'hemm bżonn isir. Morru stħarġu, biċċu sewwa, warfuni meta ssibuh, ħalli magħkom imbagħad niġi, flimkien ġie il-kol natuh. ħadaraw dan il-lejl huwa speċjali, itlu skulaw. Għax
konna aħna s-sof matana il-merħli tan-nat daw fir der jiddi qudiemna bil-biża mar kull kurat imbattajja tanġ li ġeru bil-bisom jiddi bħaxtemx nislu ħdejna u fuċi ħelwa jisbaħ minna żgur li Morru, rajja twajba dawn għalulna ħalenija Parfajjar għandkom istibu lil-Ġesu xkejken tarbija Għal-kem rajja fuq raħna Otja ċkejkna ħanatu U dar-rigal Min qalbna waqt li imal konnatu Bal-maġi segwew Sama waqteb fuq arċkejken Lil-Ġesu sabu emġew Kien dan daqxejn tarbija Fiħdan Ommu Marija Sit kull poplu kull ġens Wafrawlu deb miraw Dar-rigalin ġibtalik deb mill-lifjen qed natik Għax int qawwi u setan Iva int l-akbar sultan Jien ftit mirra qed natik biex sinjal jiena nurik Bħajtek int salib seġġor għax kull ħlewwa hemm il-mor Qed nofrilek dan l-inċens Fi kull tama, fi kull wens Inti hu l-akbar qassis Iben Alla il-qaddis Imbat kienu nwissija fil-ħolm biex jibqaw sejrin Anterodi ma jmurrux biex li raw ma jgħidulux Kif sarja Ferodi Lil-maġi baqaw sejrin Blamma ġew ħajdullu Da sultan fin kien Inkorlaw bil-bosta Għaxra li daħku bir Sejjaħ l-ta madwaru Forsi xieħati Għajdu li xtafu intom, xem fil-kodba miktub fuq da sultan li twielet u għalija u mistur
skont ma ħabbru l-profeti sa mill-ewwel żminijiet. Hekk hemm miktub fil-kotba fuq dawn il-ġrajiet. Betlehem, Betlehem, Ar ta' Ġuda, int li żar fost l-bliet. Minnek għażel li twieled is-sultan ta' kull saltniet. Mem lebda sultan ħliefi f'ta' Ġuda l-artijiet. Għalhekk jeħtieġ li nsibu ħaneħles mill-inkwiet. Soldati morru fittxu ġewwa Betlehem l-uliet. Subien minn sentej l-isfel waqtluhom bl-ebda fsiet. Imma jak kbir sultan Erodi, jekk isir kif intaħat, ħafna innoċenti jmutu. Kbir tagħhom ikun lat. ħajmutu l-innoċenti, basta u ma jaħrabx minn fuq is-saltna tiegħi u jien ma niġġarrafx. Taħti sentej fil-età B'Erodi l-ħsibijiet lil Ġesu dan rid joqtol ħajjeħles minn kull inkwiet. Giuseppe, ħaffef u l-għaddumx, Erodi qed jitkixxef, lil Ġesu qed ifittex. Isa Giuseppe, fittex ħaffef jeħtex minn hawn tmur, art il-farawn iżżur, fittex u lil Marija u lil Ġesu tarbija. Erodi għal Ġesu għammet fiċċija biex jgħidu kien lest li jgħata l-kull tarbija. Għalek l-anġelu issijom u trid talla urihom. Giuseppe, ħol Ġesu l-Marija, għax bħalissa qed tiġu fiċċija. Ħaffu Isa, fl-art ta' Eġittu morru, ma'kom qisu x-xejn ma ġorru. Mhux ħaddumu fejn intom sejrin, għax ta' Erodi il-ġranet huma mawdudin. L-anġelu maru telqet dik id-dija, Giuseppe kien pront qajjem lil Marija, għalilha b'din tal-anġelu twissija biex lejn l-Eġittu jmorru bit-tarbija.
ħalqilhom għal-purifikazzjoni tagħhom. Tempju ma majru u ħadu l-binom magħhom. Skont ta' Mose il-liġi kellhom jippreżentaw ringrazzjament lil Alla, ridu jikkonsagraw. Tempju il-bib xweja hem resa l-lejom min moħħom għadda elf ħsib dan xweja x'mumkin jismu raġel twajjeb u ġust li lu l-ispiritu nebba ġi biex l-Alla jistebba. Tifel ustu wolla l-fuq imbat u fommu fetaħ li jazmin kim malur. Ħalli issa o sidi għaddejk emur fis-slem għaxraw issa għajnejja dak li minn dejjem kien. Dan huwa salvazzjoni li int ħejjejt għal-ġnus għal-poplu tiegħek Iżrael bih tkun glorjus. Dan ser iġib il-waqa u ta' ħafna il-qawmien sinjal li jkun imgiddeb tul il-medda ta' żmien. Ġisma kieneti bleħen miksur wistija xat isef bizmi. Sejfat jinfidlek ruħek ma da żmien il-ġrajiet ta' ħafna qlub moħbija għad jinkixfu l-ħsibijiet.
Xtera mill-isbaħ mhux lejla ta' fer, il-weda tal-lafda lejla tisser, u sar bniedem bħalkom f'kollox barradnu biex lejintom tarsu bina Għal-kem dana li ben u l-akbar sultan li tawnek titwilet bot f'ajjar bħal dan emmu ma ġembu Giuseppe u Maria ferħana bħajtitom li ġesu tarbija. بالراية نستقلي ċifar jamlu fdid ta' sħana il-baqra u l-ħmar. Jalla l-fer tal-lejla ntom ma'kom teħduh u matu l-istena mal-proxmu ta' smuh. Xtera mill-isbaħ lejla ta' fer, il-weda tal-lafda lejla tisser. U sar bniedem bħalkom f'kollox barradnu biex lejintom tarsu bina l-mahbub. Nisma kultant meta fil-green din vuċi moħbija fil-skin. Si provi rrid biex nemmen fik jekk ma ġembi tkun inti trid. Waħdi ma nkun qatt nibża ma nistax nex minajrek jiena ma nafx. Frilna nitolbu ta' kemin warbu bimħabtek insalvajtna Tek nixtieq u nfaħru kien tixtieq li nħobbu bħal missier narfu bimħabtek dawar il-lum ta' dak li warbu bibnek dan jitolbu. Ir-rigal għal-ħolqien ġdid jiena twilet ta' kollox isir. Aħna il-kol mistednin li bħarrajja naraw lil-bambin. Iżda l-lem mhux far imma fqabil fqar